Flip the Venue huwa miġjub lilkom minn Alberta u This Group. Flip the Venue jixtieq jirringrazzja lil Elfie's Hair Salon għax-xagħar u l-makeup ta' Sera, Elizabeth ta' Franki, This Group għall-ħwejjeġ ta' Sera u Vortex għall-ħwejjeġ ta' Bjorn u Damien. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Nilqawkom għal programm ieħor Flip the Venue. Għal darb'oħra nirringrazzjakom tal-feedback pożittiv li dejjem ittuna. Il-programm qed jintlaqat tajjeb ħafna u dan qed jagħmlilna l-kuraġġ ovvjament. Fl-episodju ta' din il-ġimgħa se niċċelebraw tradizzjoni Maltija antika. Dik li nsejħula uċċija meta tarbija jkollha sena. Qabel ma ntikom iżjed informazzjoni, ejja insiru nafu ftit dwar il-lokalità li ninsabu fiha biex naraw x'għandha x'toffri. Dan il-post ta' klassi jiftaħar b'diversi postijiet ġewwa u barra. Kull wieħed minn dawn il-postijiet għandu l-karatteristiċi speċjali tiegħu stess li joħloq l-isfond perfett għal diversi stili u temi ta' ċelebrazzjoni. Dan il-post jagħti ħares lejn jott marina b'diżinn modern u eleganti joffri xena sofistikata għal kull tip ta' ċelebrazzjoni. Kemm jekk qed taħseb li jkollok riċeviment bil-wifqa jew ikla bil-qiegħda, dan il-post kemm ġewwa u barra joffri xejn inqas minn possibilitajiet bla tarf. Qabel ma nintaqgħu mat-tim tal-produzzjoni tiegħi bħal tas-soltu, nixtieq infakkarkom ma tinsewx tmorru fuq Flip the Venue, Instagram u Facebook ħalli jkollkom iżjed idejat minn għandna u anke għandna kompetizzjonijiet sbieħ ħafna. Nintroduċu lil Bjorn, b'25 sena ta' esperjenza fl-arti tal-fjuri. Bjorn huwa l-espert tal-fjuri ta' Flip the Venue, rebbieħ ta' diversi premji u għandu portafol impressjonanti ta' klijenti. Bjorn jissupplixxi stabilimenti fejn isiru t-tiġijiet u ristoranti rinomati f'Malta u f'Għawdex. Nintroduċu lil Damien li għandu esperjenza mondjali, l-espert ta' Flip the Venue fil-qasam ta' dekorazzjoni u maniġjar ta' proġetti. Għal Damien u t-tim tiegħu l-ebda proġett mu kbir wis. Fil-fatt, aktar ma jkun kbir l-avveniment, aktar aħjar. Damien jaħdem fuq proġetti kbar mhux f'Malta biss, imma anke internazzjonalment. Kważi tista' tgħid li m'hemm l-ebda proġett li Damien mhux kapaċi għalih. Sera hija planner ta' avvenimenti lussużi u tispeċjalizza f'tiġi stravaganti u ċelebrazzjonijiet ta' klassi. Mill-2001, Sera u t-tim tagħha ippjanaw, organizzaw u wettqu aktar minn 1000 avveniment u tiġijiet. Sera għandha għajna sbuħija, impenn għall perfezzjoni u talent għad-dettall. It-talent ta' Sera matul is-snin attira anke klijenti notevoli u ta' fama internazzjonali. Mela ħan nispjega ftit fuq din it-tradizzjoni għal min forsi jrid ikun jaf iżjed fuqha. Il-kelma uċċija tfisser għażla. Skont it-tradizzjoni l-għażla li tagħmel it-tarbija fl-ewwel sena tagħha, meta talaq l-ewwel sena, jagħti ħiel tal-futur li se jkollha dit-tarbija meta tikber. Il-karattru, l-professjoni, insomma, din tradizzjoni hemm xejn fatti fiha. Kif issir il-quċċija? Mela, il-ġenituri u dawk li qed jieħdu ħsieb it-tarbija jifirxu kutra fl-art u fuq jpoġġu ħafna affarijiet żgħar li jissinifikaw xi mestier jew professjoni. Mela, jena ftit eżempji. Imqas jgħidu ħajjat jew ħajjata, stetoskopju jgħidu t-tifla taqbad stetoskopju jgħidu tabib jew tabiba, kuruna sorju jew saċerdot, pinna għallima, skrivana, ġurnalista issa, calculator, accountant, xkupilja hairdresser, bajda, ħajja mimlija u hemm ħafna iżjed. Imbagħad it-tarbija titpoġġi ftit distanza l bogħod minn dawn l-oġġetti u skont f'liema direzzjoni tmur u x'oġġett tagħżel jiddetermina
skont it-tradizzjoni dik il-linja li se tieħu it-tarbija la tikber. U nilqa' miegħi fuq il-programm pas-soltu l-Bjorn u dejjem u qed titqu għax tafu sensazzikom hu. Kelkom it-tradizzjoni tal-quċċija żgur għax inti tiġi minn familja tradizzjonali ħafna. Kellna, niftakar mhux niftakar qaluli. Qalulek għax ovvja ma tiftakarx. Jiena l-pinzeli batt, Mela għamil bat message ma lajja ma miħat fakrek. Jiena kuruna mbagħad batt il-flus. Immisma, okej, eja nifqu nara ħana raw jamlux sens daw. Pinsel inti artistiku, ħafna. Ġifiri d-dizinji u da, ġifiri għanda naqra jil ta' verita. Int, religjus int, u għejja da. Kont sensir pat, fid-darba. Tiġi tara, bdejt minnem, un batxat li għazilt. Bat flus. Bat flus, forsi bil-fjuri, jizjet jiġu flus, fimt mill-mizza. Mela għadkom ma saqsejtunix batjena. Il-kuruna u koll tara li fejn nġibu. Xortu kena nistaw xi darba mela kieku. U duster dak iż-żmien tiftakru dawk id-dusters l-oranġo. Sejżitor mela. Naħseb il-kulur. Imma ngħidlek. Insomma nħobba l-indafa ħafna jiena. Ġifieri u l-organizzazzjoni u l-indafa forsi jmorru. Qed tara ġifieri tradizzjoni imma naħseb naqra ħiel u naqra verità naqra hemm fiha. Ħafna tagħna li tkunx qabdu mbagħad. Mbagħad da, ġifieri forsi għandhom raġun u tradizzjoni. Mela, ejja ħanifukaw fuq il-flip tal-lum. Il-flip tal-lum se nagħmluh ġewwa għal raġunijiet ovvji li huwa komdità u konvenjenza għax waħda mill-affarijiet li hija dominanti llum u hawnhekk qed naraw l-istampa tal-lum huma l-bżiża u għandna ħafna bżiża. Issa, meta jkollok il-bżiża ma jfissirx li ma tistax tagħmlu barra, imma meta jkun ġewwa huwa post iżjed faċli biex dawn ma jtirux. Speċjalment kok l-ammont ta' bżiża. U anke meta nkellem il-ġannell iktar tard illum, ħanispjegaw kif ix-xemx u l-elementi ta' barra jistgħu anke jbidlu l-kulur tal-bżiża. Ta' ma tik inħallu għal meta nkellmu l-ġannell. Mela, il-brief tal-lum. Grupp ta' 24 ruħ bejn familja u ħbieb. Numru tajjeb għal quċċija, sintendi, imma importanti ngħidu li se jkun hawn iżjed kbar minn żgħar. Għax meta jkollu baby ta' wan ma x'għandu ħbieb, ma tantx ħajistiden il-ħbieb minn tal-iskola. Jiġifieri importanti di għax is-setup kellha tkun adattata anke l-kbar, il-menju affarijiet hekk. Skema ta' kuluri blu, abjad u fidda u linjam biex jikkomplementa s-sala wkoll. Fejn tidħol int, jiġifieri kif la semmejna linjam. Spjega li naqra l-mejda. Krejajna mejda is partikolari ħabba il-kamra u bħala kulur tikkomplementa l-ambjent tal-kamra fejn qed nagħmlu ġo fiha. Tajb, u importanti ngħidu li ġiet tailor made. Eżatt, ġiet magħmula apposta. U kellna siġġijiet kulur il-fidda biex ikomplu wkoll mal. Issa hawnhekk mhux qed nagħtu ħafna ħiel fuq il-fjuri, ma spjega li naqra se tagħmel illum. Aħna ħanagħmlu l-fjuri fuq il-mejda ovvjament bħala kuluri. Il-kuluri li għandna l-blu, blu-ċar, l-abjad u kan użaw il-kontenituri u xi oħra bil-fidda. Biex aħna u jaqtaw wkoll mal-mejda. Biex kollox imbagħad jingħaqad flimkien. Tajjeb, issa importanti ngħidu li dil-kamra hija kbira ħafna imma tinqasam 3 partijiet u aħna se nużaw il-parti tan-nofs. Mela, parti iżjed għall-adulti milli għat-tfal li qed niċċelebraw tifel ta' sena. Il-kuluri abjad, blu u fidda u ħafna bżiżaq u ħafna affarijiet naqra oriġinali. Ara affarijiet tajbin għażaq, kemm se niklu tajjeb. Okej, ħanħallikom hemm ħalli taraw l-ewwel parti tal-flip u tinsowx li aħna nagħtu 3 sigħat biex nagħmlu din. Jiena naħseb li llum se tkun problema. Suppostor. Ma tkomx fiduċa, wiskom. Xie tiskanta, se jkun setup żgħir u xorta jħu. Vera, xi kultant iżjed meta jkun żgħir. Dettalji żgħar iżjed indumu. U miskina Ġanell, għax għandha. L-iktar li għandha x'tagħmel illum. Insa jiena ħanejna skun. Ħanħallikom għall-flip l-ewwel parti. Hawnhekk qegħdin ġol kamra żbarazzata u vojta u ħanibdew il-flip tal-lum. Damien, Bjorn, ħanibda l-arloġġ. Għandna llum 3 sigħat għandna. Għandna 3 sigħat jiena fiduċjuża li ħanagħmluha f'inqas. Mhux diffiċli ħafna mill-affarijiet jridu jkunu lesti
minn qabel u żiet hemm it-trasport u żiet hemm issa nidħlu fid-dettall. Mela bdejna l-arloġġ u ħanibdew naraw in-nies diħlin ħanibdew. Damien ħatibdint? Ħanibda Inti wara bħas-soltu. All right, bdejna. Dom. How strong you are back. Fejn ħallu ilek di? Ġan, U bil-ħaq illum rrid nippreżentalkom il-Becky. Hija membru ġdid tal-tim tiegħi u vera kuntenti li għandna l-Becky, ġifri ħatarawha ħażiet spiss issa fl-episodji. Iktar għajnuna. U għandna ħafna x'naħdmu wkoll u x'nagħmlu, x'nipproduċu, x'niddiżinjaw. U hawnhekk għandkom il-Becky. Jina Becky għadni kif inaqat mat-tim ta' Sarja issa bħala project manager, ġifieri da fil-verità kien l-ewwel flip tiegħi. Inti missek bqajta dejja madam Floss. Nejnek. Edha fuq it-tim tal-tana, uffa, illum it-teħilli, Really good vibes. I mean, again, Sarah's such a lively person. She's got such good energy that she really makes you feel part of the team. She makes sure everybody's working comfortably. Ġifiri le, bħala kumdita l-parti mit-team u l-crew vera naqadna. Ningwalawa vera tajjeb u ek xtaqta tiġi l-ewwel flip ħalli tħossa anki parti minn dan it-tim għax tagħti input importanti għandha l-esperjenza wkoll u allura kuntenta li llum qegħdin tim kbir u sob. Deħlin bil-mejda, ma sakemm jitlu mill-parking jitilgħu fil-lift. Eżatt, u hawnhekk importanti ngħidu li ċerti postijiet tidħol mis-service entrance tagħhom. Mill-loading bay, jiġifieri dik titqisha wkoll għax iddum biex titla' mill-loading bay mhux tipo bibta barra tħalt bil-van u b'qajdieħ. Jidu jżarmawhom biex jitu, għalhekk għadhom ma derux in-nies tiegħek. U jew m'għandnax nagħmlu ndemika m'hawnx ħafna balloons illum. Jiena u t-tim tiegħi se ngħinuha l-Ġanell għax miskina llum ma tantx għandha għajnuna min-naħa tagħha. U għalhekk dejjem naħdmu tim, però l-iżjed li se joħdilna ħin huma l-bżiżaq. Kif ilestu l-bżiżaq nistgħu ngħidu li lesti. Flip the Venue jixtieq jirringrazzja lil Bjorn, ġejt inkellmek naqra jien. Għantikom għawaqat. Imma kontet nissoċja naqra l-backdrop ġewwa l-balloons u hekk. Jina l-estate ħafna xogħol diġà. Għaw fast illum. Nistax mhumiex komplikati. Ma ġiblix l-Antonella skemm inħobba. Antonella llum kellha xi ħaġa xtagħmel. Imma l-estate li xjaffar minn qabel. Għalf l-Italja mleċi preparamenti. Bħala tip ta' fjuri llum użajna fjuri xejn iktar differenti mis-soltu. Użajna t-tulipani, użajna l-ġipsofila u fjuri xejn orientali, l-banksja. Ovvjament, uċċija baby boy, mela, il-fjuri blu. Fjuri fil-verità ma jeżistux blu. Però mbagħad jeżistu dak il-fjuri bħal dawn li jkunu inġettjati bil-kulur jew dajjati jew sprejjati. Allura llum użajna xejn minn dawn tip ta' fjuri biex naqblu mal-kulur. Anka l-ġipsofilja u kif ikollha ftit blu ftit abjad vera. L-abjad ikun għadu magħluq u bad jiftaħ. Grazzi ħafna, sbieħ ħafna u oriġinali u
kif il-tema tal-lum ta' tidera anka tal-ikla tal-adulti, mux ta' tfal, fimt? Imma natta ċoblu. Grazzi ħafna, Bjorn, nista' nerġa' niġi narak iktar tard. Ġannel, tinkellem il-Bjorn u nisma' l-pompa sejra bum għattilhom ara kull darba li nisimgħu għatila bellun ara. Kemm il-bellun ħatuża illum għas-setup tal-lum? L-lum ħajkonna naqa mux ħazin. Vera, li għax maħar darba skem kellna 800 kellna. L-lum naħseb ikonna nka 1000. U għanka naqra iktar. Tiġ forsi tispjegalna naqra Ġannellu koll is-sizes differenti. Għax naħseb in-nies tad-dar tajjeb ikunu jafu x'effett jagħmlu s-sizes differenti. Għax meta xi ħadd irid jordna l-beluż u jċempel ħanut biex jordna l-beluż jgħidulu x'size street forsi ma jkunx jaf. Jena t-nuża 3 tipi ta' sizes illum. T-nuża tal-5 inch, iż-żarnet. T-nuża. Li huwa dan. Li huwa daw. Helwin, ta' żara ximlowu. Eżatt. Dawna ta' 12 inch. Okay. Mbagħad għandna tal-18 inch tal-gbarnet. Mela 12, 18 u daw kemm għatli? 5. Prose ħanħallik għax naf li għandek ħafna x'tagħmel u naf kif int tkun trid lesti. Grazzi Ġan. Today's fashion and beauty segment is all about smart, casual and grooming. Who better to speak to than our fashion expert, Sam. Welcome, Sam. Always a pleasure to have you on the program. And I have a number of questions ready for you today. Today is all about a uccia, which is a nice party. You know the tradition, I am sure. Of course. And usually a 1-year-old doesn't go to school, so doesn't have a lot of friends, unless the few cousins here and there. So it's more about the adults most of the time than the children. So my first question today is how to dress for a children's party without being overdressed, underdressed. So maybe you can give me an idea with the uccia and maybe a different style of children's party. Great, okay. I think the best place to start is the traditional format of an uccia. I think we're blessed and more to still have this tradition, if I'm honest. And the fact that it is traditional generally would mean that one should go for a more formal or smart casual type outfit. Generally chinos, button-down shirts, knits, perhaps with some kind of gilet or waistcoats. And rather than a formal jacket, one could always go for a long overcoat, for example, particularly in the colder months, dressed with a little bit of a pochette, collar up, can have a little bit of attitude as well, so you can stand out. Having said that, apart from the traditional party today, there are a lot of action or adventure setups, for example. Kids' parties generally can have a lot of activity. Yes, and very true. There's a big trend shift. Active. Exactly. And there's a big trend shift at the moment, which is called athleisure. One must look very closely today at the jersey trend, which is coming in full force. So things like jersey joggers, PK shirts, as opposed to, for example, PK polo shirts, which have a little bit of stretch or elastane. They have the look of a shirt, but they have the comfort and feel and wearability of a tracksuit top. Again, technical gilets or overshirts are extremely popular, and I think one could definitely look at these type of a more adventurous type of event. And joggers are very in as well with men, no, at the moment. I mean, they're in, they're comfortable, they have good silhouettes as well. I think they tick multiple boxes, if I'm honest. Very much so. This is a bit of a funny one, but I wanted to ask you this question. What should you never wear for a children's party? Well, that's a good question. Let's start with women. Obviously, never try and have dangly earrings. Dangly earrings could be very dangerous. Yes, babies, children. Or anything dangly on a skirt or a dress. I mean, particularly if it's something that you don't want to get snagged or pulled or you scratch the child. These things you have to be very careful. You know, you have to be extremely mindful. And men, what do you think? Well, stay away from white. Yes, very that would true. help. And anything which is in a light neutral color, obviously white being the most pronounced. Yes, it's true, because it won't remain white by the end of the party. Chocolate sweets. Exactly. And try and take your sense of humor with you to the event, because no matter what you do, inevitably for a children's event, there's always going to be some kind of you're a father yourself, Sam. I do, and proudly so. Yes.
and I take every episode on the chin proudly. Yes, but it's part of their childhood, you know. But at least we can be a bit more prepared. Dark jeans might be better than white Yes, trousers, of course, you know, exactly. for a party. I would love that you can give some information to the people watching us at home on how men should groom themselves. This is no longer taboo. This is something which is very in now. Tell me. No, you're spot on. And I think it's something that men should get a little bit excited about because whereas in the past a lot of men perhaps would just allow themselves to go with the norm, not to stand out, and to wear very traditional clothing outfits and hold their hair and their presentation and grooming in a very traditional way. Today you have the opportunity to go the whole 9 yards. True. So whether it is understanding your face shape, to know what haircut you should go for, whether you're going to go for a dry look or a wet look cut, whether you're going to keep your hair short or you're going to allow for longer, more free-flowing styles. Today, this is all very much in vogue, particularly to a lot of members of the opposite sex. Grooming and beards have become extremely popular over the last few years. Yes, so that's something else that one should consider. Are you going to have a clean shave, a short stubble which is shaped or which is left natural? And that's a lot of work as well to keep it up. A lot of work indeed, but you know what, once a man gets used to taking pride in his look and appearance, it doesn't become work. It's like anything else, it becomes normal. I think it's very important that men keep their appearance looking well and good. Not only the women have to groom themselves, you know, nails and eyebrows, and you know, we've done a lot of years just grooming ourselves to look pretty. I think it's very important the men do it too, because a man looks much better groomed. It's about time that we got the opportunity to express ourselves in the same way. And threading is in, like to shape the eyebrows, you know. Yes, quite painful. It used to be again a taboo. You don't touch your man, you don't touch your eyebrows. But why? Of course. With the shape of the eyes. Yes. Well, if you look at all the gentlemen's barbers concepts that have come up, it's not just about the grooming element. It's about the fact that they're going there on a weekly or bi-monthly basis. They're having a massage, they're having a whiskey and a fine spirit offered to them whilst they're there. It's all about an experience. Exactly, perfect. Last question for today, and we'll wrap up here. But as you know, we always try and link in the lovely fashion show we're watching, right? And I wanted to talk a bit more today about the jackets, the coats, the scarves, because we are in banging winter now. Of course. And the fashion show is showing us some of these amazing looks. Yes. So can you tell me more about this? Yeah, I think the concept in the fashion show is essentially artful and tasteful layering. So we have a number of overcoats which are on show, some which are worn Traditionally, some which are worn over the suit in a more sprezzatura type way. We have double-breasted, single-breasted, flat pocket, patch pocket. We have in navy, in camel and brown.
We have Prince of Wales in there. We have the Pettorina styles, which are these really fashionable windbreakers now. So we're showing a lot of options for men to wear when it's cold, and they don't have to look drab. They can look super elegant. Super elegant, sartorial and layered. So when you take off a layer, you look just as good in your secondary layer as you did in the first. So and this is very important for men, no? Because I feel that men feel hotter than women. We tend to put on layers, and men seem to go down on layers as the evening progresses, even maybe with whiskey, you know? If they have a good whiskey or a glass of red wine, they feel hotter, you know? So it's very important. The layering is such, I mean, this is something you've taught me. It's an art. Yes, and you've exposed me to this system of layering, and I find it fascinating, and it's true, and it works. It works. It isn't too difficult to get the hang of once you've actually started putting your mind towards doing it, and it's another opportunity for you to have a level of flexibility on a long evening or night out or a long day to out. an evening, which is the fashionable thing to do now. Exactly. So excellent, always very useful information, Sam. Thank you for your time. I know I always manage when you visit Malta. Quickly, Sam, come to the program. We need to do a fashion show to show people some clothing and talk about it. And thank you for accommodating, always. Thank you so much for having me, and I hope that the content goes down well. Thank you. I'm sure it will. So I will leave you here for now, but don't forget to check our social media pages, Facebook and Instagram, for more information and great competition. Issa, jekk naraw li għanna ħafna dejn, aħna nistaw. Dejjem naqsu biċċa, sowa, għax issa nippożizzjonawhom. Kemm tistgħu tħallu li post hemm aħjar, għax hemmhekk dik il-backdrop għar-ritratti, fim? Għalhekk, metru nofs hekk, metru nofs isfel. Issa, is it too much that way? M'għandix bżonna ir-raba parti tal-mejda lejn jiena x'hekk joqogħdu sbieħ u l-omm u l-missier jiena nridhom fir-ras tal-mejda. L-ewwel nett il-baby jkun fil-high chair probabbli ħdejhom. Fimt? Jiġifieri importanti li jkollna iżjed spazju hawn biex in-nies jistgħu jieħdu r-ritratti mal-backdrop. Ikonna mood board kif ikonna s-soltu, krejajna ċertu elementi bħal-mejda li ġiet magħmula custom mejda għal dan il-post. Bċertu tul ovvjament biex joqogħdu n-nies kollha li kellhom mistednin. Bħala ċija hija setup sabiħa ħafna, ġifieri hawn min jagħmel quċċija sempliċi u hawn min imur dak il-step ahead biex jagħmel xi ħaġa naqra iktar elaborat. Doesn't really go, because we don't even have roses. Yeah, we have ivory roses, but you know, it's more tulip. So, not okay. So let's start from scratch. So, we've got this. We've got the cupcake, but the napkin. This is not working very well here. Yes, they're too similar. We have a plate like blue and white. Napkin. No, the plate. Plate. And what about that? This I like, especially if they have a different plate made. Yeah. Here's the flower. Oh, the flower is pretty too. Sweet as L-aħjar, l-importa. Li ma jkunx hemm ħafna affarijiet, għax inkella
maybe they're busy with. But let's already decide upon something. The placemat is perfect. I like The menu fit perfect. I mean, we made it on purpose for the side plate, and it's perfect. It has the shape of the Balloon, yes, it's all the theme of the balloons. So perfect. Cutlery, I agree. Not in the thing, but I like it on the side. And the plates. And the plates, we're going to We'll see see if another. not. Okay, will you call me when they're here so that I go and check with the rest? Thank you, ladies. Dak il-ħelu, Madonna battek, tisraq l-ħelu, dak mux għalik. Dilin, mus se jkun kontent, fejnu Dilin. Dilin, kemmi sabiħa l-mejda, sempliċi? Yes. Oriġinali? Ovvijament importanti s-setup li jemikon skont l-okkazjoni li għana, ovvijament d-darba it-tema hija blues u silver whites. Mela l-aħħar darba kien parti ta' girl u rejt li nistad-dar kif tista' tagħmel display bellezza bir-roża taċ tal-mint li kellha u dak il-cream tiftakru l-color scheme. U llum il-color scheme tal-lum huwa abjad, blu u naqra silver. U once again daħan jaqgħu din mejda vera sabiħa u koll dal-buru hekk antik. Għal-boj ta' sena imma ħajkun hawn iżjed adulti mill-li żgħar. Undunajt li llum Dilin għamilt li l-ħġieġ mhux plastik. Jagħmel sens għax iżjed fin, iżjed klasi. Ħanajdlek aħjar tagħmel bodyguard għax bejn Bjorn, bejn Damien u bejn Julian li qed idurek fil-bega jisirqu xeba ħelu. Naħseb ma nsibux ħelli la se nagħmillu naqra katnazz. Grazzi Dilin. Ciao ciao. Flip the Venue jixtieq jirringrazzja lil Sissa vera kontenta, naħseb li ħanamluha ħafna qabel 3 sigħat, allura jiena kontenta immens. Issa naraw, nerġa' niġi u ngħidilkom naqra iktar tard kif inkun. Oh my God, ladies! Oh wow, That's very good. How did you? This just fits amazing. Let me check this. Because let's I still prefer the white one. Yes, that's perfect. perfect. Can we get a second set? I still prefer the white, I think, Marlene. But I don't want it like this. I would like it something flat. Can you help me? We're going to try and make the boat. I know, we're driving you mad. Yeah, That's what's happening. so you want something flat? No, not mad. Yes. This is nice too. You like it, Mark? Yeah. Like it, Ben? I like it. 24. I prefer this. That's much I find the white on that's really nice. Xil-ġannel, għax kienu kwieta unek u naf li bdejt nisma' sejjes minna ħal-oħra u sparixxiet. Ġannel, emmi, wow! Imma kemm int brava ħej. Din hija il-hot air balloon li vera toġob lili. U il-mexxielek, ngħidlek issa għandna l-kaxxa ġa qiegħda nagħmlu. Tixtieq aktar il-fuq, tajba qiegħda kif-finijiet, tixtieq għana aktar l-isfel. Ħallikom nistennew. Aħna raw naqra iktar l-isfel.
festin ta' tfal mingħajr bżiża x'inhu? Il-festin u l-bżiża ovvjament jimxu jitfit. U llum biex tkellimna fuq l-arti tal-bżiża u d-dekorazzjonijiet li jsiru bihom nilqgħu miegħi il-Ġanel. Ġanel, grazzi ħafna tal-li ġejt, naf li inti biżi ħafna, taħdem ħafna, għandek ħafna tfal Alla jbirkek. Jiġifieri mami biżi huma iddedikajt naqra ħin għalina u jiena xtaqt li nkellem lilek biex nagħtu żied informazzjoni lin-nies tad-dar għax di is-section tal-programmek inħobba jiena x'int għandek ħafna esperjenza tal-limt barra l-arti tal-bżiża, allura għandek ħafna x'tgħidilna. Mela ħanibda. L-arti tal-bżiża għamlet passi kbar, fi żmien il-biċċa bellum waħda jew tnej u daqshekk. Jew inkella ġas norbtuhom naqma l-ħaj. Ajsek, x'tiftakar konna ndedlu. Jiġifieri għamlet passi kbar. Għajdli, x'ġara matul da snin x'ġara? Il-bżiża ġew ħafna fil-moda, daħlu ħafna f'kull avveniment kważi, mhux biss party sa tfal. U bil-bużieqa stess inti qed tikkrea ċertu atmosfera li għalija ngħid pereżempju party mingħajr bżiża għalija mhux party. Dekorazzjoni wkoll, jagħmellek il-kuluri, daħallek il-kuluri, ġifieri l-arti tal-bżiża vera kibret u hija importanti. Mela, il-bżiża jintużaw biss għall-avvenimenti ta' tfal, ġat li jintużaw għal affarijiet oħra, ma tini xi eżempji ħalli mek xi ħadd iddaret jaħseb jara jiena ħanala 40 sena u għajma malin tal-bżiża, għaliex li? Mela. Il-bżiża illum ġurnata daħlu f'ħafna affarijiet, daħlu hemm fil-tiġijiet, daħlu fil-parties etajiet differenti, jiġifieri mhux tfal biss, f'ħafna avvenimenti oħra, ġifieri. Għandek xi ħaġa x'tiċċelebra? Nistgħu nagħmlu bżiża. Daħal bżiża. Ovvjament irid ikun hemm tema għax min irid jiċċelebra bil-bżiża irid jagħti ħiel ta' x'għandu bżonn. Tema, kulur. Eżatt. Ġifieri għajdli, meta xi ħadd irid jordna l-bżiża, x'għandu jaħseb, x'għandu jkun jaf qabel ma jċempel il xi ħadd biex jordna l-bżiża? Jekk hux ħajamlu barra, jekk hux ħajamlu ġewwa. Il-kuluri, l-iskema kif inti tixtieq, jekk pereżempju jinnaf fuq iċ-ċelesti, trid iċ-ċelesti skur, iċ-ċelesti ċar, l-abjad, biex inti tkun taf bejn wieħed u ieħor kif tixtieq tarma, jkollok qisu il-pjan. Il-mood board kif nħobbu ngħidu aħna u jkollok ix-shades ta' biex se taħdem. Ġanel importanti turi lill-klijenti il-kuluri li se taħdem bihom minn qabel min se jagħmel il-bżiża ħa ma jkunx hemm problemi fil-ġurnata u jkunu kuntenti bil-kuluri. Eżatt, infatti il-persuna importanti li jekk inti tixtieq tagħmel xi ħaġa tal-bżiża li jkollha stampa ġumuħa hix tixtieq u torja lill-persuna li isma' jiena nixtieq fuq din it-tema. Fuq daw it-tipi ta' kuluri. U mbagħad ovvjament mal-klijenta inti torija l-bżiża u tara li huma jew viċin jew kellha bħal ma tixtieqi ovvjament il-persuna tkun mbagħad taqbel u jkunu jafu f'liema direzzjoni sejra. Għax spiss nagħmluha Ġanel jien u int meta naħdmu flimkien li jġib li samples u ngħidlek imma ara di tgħidli imma ara minn fuqha. Għax minn fuqha tinbidel ftit. Imbagħad hemm ċertu kuluri li bħala bużieqa ma teżistix, fis-sens mhux ma teżistix. Hemm tipi ta' kuluri li jidhru fuq is-soċjali u fuq il-midja soċjali li mhux kollha ikunu l-istess kulur li ssibu fil-pakkett. Inti tittamel ċertu affarijiet li tħallathom id-daħħal. Eżatt. Żommu malik daw, Ġan, żommu malik. Eżatt, biex inti tkun tista' iġġib dak il-kulur li vera l-klijenta tixtieq. U inti jirnexxielek għax niftakar darba minnhom kelli bżonn kulur partikolari u għad li qasta temmen 3 kuluri f'daqqa. Infatti inti kif rajthom l-ewwel darba tli dak il-kulur żgur li le. Vera. Mbagħad kif eżatt għamiltulek. Eżatt. Importanti mela għal min qed jarana mid-dar li jkellem il-persuna li se jagħmillu l-bżiża, ipoġġi mal-persuna, jgħidlu xi jixtieq jew x'tixtieq, jkollu l-kuluri u anke bejniethom jaqblu xejn tuża fil-ġurnata biex m'hemmx sorpriżi. Kif għadt int importanti ġewwa jew barra. Eżatt, dik importanti ħafna. Issa, il-dekorazzjoni tal-bżiża u nagħlaq b'din jiena Ġanel.
bżiżaq biss, jew nistgħu ndaħlu xi ħaġa oħra. Llum ħandaħlu xi ħaġa oħra. Għajdli, x'inhu moda, xi tisir, xi tħobb? Mal-bżiża indaħlu ħafna affarijiet. Mela, indaħlu l-istrutturi tal-injam u affarijiet, ġifieri li tista' jidħlu magħhom bħala kumpliment. Komplementaw vera tajjeb. U jieħdu, eżatt, jgħinu kankalżhom l-affarijiet iktar sodi. Il-fjuri nieħu pjaċir indaħħalhom, il-weraq nieħu pjaċir indaħħalhom għax nara li l-bużżieqa apparti li ovvjament il-bżiża għandhom sizes differenti u affarijiet li timla, però il-fjuri narahom jagħtu il-ħajja jiena. Il-bużżieqa taraħħa. Mela, inti tħobb iddaħħalhom, jiena nħobb il-fjuri wkoll. Importanti ngħidu għal min qed jara mid-dar li idea ġdida di daħħal taċċ ta' fjuri ħasra mal-beluż għax kif għadt inti tihom il-ħajja. X'iżjed tista' tagħmel? Tista' tagħmel forsi ribbons u affarijiet hekk, għajdli naqra mal-qubdi. Mal-istruttura li ovvjament inti tkun qed tuża iva nħobb indaħħal naqa' ribbon, naqa' tull, naqa' biex inti timla u anka tidher isbaħ. Pereżempju anka xi naqa' forsi jekk dik il-persuna forsi ma tkunx tixtieq li tdaħħal il-fjuri, tista' anke tdaħħal timla ġo fiha qishom speċi ta' bil-tull u timla. Anka biex tagħmel eżjed full. Eżatt, pereżempju jkunu jixtiequ jdaħlu kulur partikolari li ovvjament jinsab pereżempju fid-drabbis li jkun jaqbel ma' xi tema partikolari tagħhom li jkollhom. Tista' tdaħħal ukoll il-materjal biex inti joħroġ il-kulur. Insomma, arti vera ġanil, jien rajtek taħdem ħafna drabi u fil-flip illum kollu niġri warajk, jiġifieri in-nies tad-dar qed jaraw u ħajbqgħu jaraw sal-aħħar fil-flip. Grazzi ħafna għandek xogħol bellezza ħafna u importanti għax qatt naqra informazzjoni għan-nies tad-dar li tista' tgħinhom u tista' jkunu jafu iżjed x'għandhom jagħmlu bil-bżiża. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Grazzi. Tisimgħu ħafna storju għax kulħadd għaddej qed ilestu l-aħħar affarijiet. Ma jiena nħobb inkellimkom naqra ngħidilkom x'qed jiġri. Il-ħin huwa siegħa u 10 minuti. Ħadtilkom jiena llum ħallestu qabel it-3 sigħat kollu. And if you see them a bit bent like this, okay, this will come back flat, no problem. Conclude in 10 minutes. Ara kemet naħdem jikol u jiena għaddejja naħdem. Insa tkompli sejjerek ma tagħmel xejn. Ġor l-affarijiet ta' ħaddieħor u biex fejn sejjer. Ċajna jiqfu għal coffee break għas-sandwich naħdem. Yeah, girls, let's finish. Today I'm looking forward for the next flip. It's going to be better, it's going to be bigger, it's always different, so always looking forward. Xaġa memorabli, jibqa' jiftakar speċjalment jekk il-karriera tiegħu skont ħajażel minn dawk l-affarijiet li nużaw fil-quċċija. U kważi lesti, hello, chef, right? U xkejk għamilt li. Thank you. Vera sabi, grazzi ħafna. Thank you. You're welcome. Uġobkom il-kejk. Għand il-kejk topper jishtuq jżommuha u ma mbagħad iġibu aktar tard, għandhom kull dritt. U mbagħad nagħmlu l iktar tard. U lesti, qed naħli l-ħin. Satej u
17 minuta. U waqqaftu. Waqqaftu. Satej u 17 minuta. U kif taraw dinija il-flip tal-lum. Ovvjament, jiena ħaniġi naqra l-law, ħalli tkunu tistaw taraw aħjar. U aħna kontenti ħafna bijara kemm intom kwieti l-lum. Ejja, ħanal. U vera ħanajl. Tanċ għandek option, Eżatt. Isma, intom qed tiddiru kontrija, mhux qed nieħu gost. Għandi bżonn inġib il-backup. Nerġa' nħobbuk. Ajja, mnalla. Mela, ejja nagħmlu passoltu. 3 affarijiet insaqsu fl-aħħar aħna bħala debriefing. Irnexxilna f'3 sigħat. Irnexxilna. Mela. Ħsibna li ħankunu. Jina li ħsib li ħaneħlu ħabba l-bżiżax. Intom ma kellkomx fiduċja. Kellha ħafna xogħol. Iva, ġanek kellha ħafna. U intom ma kellkomx fiduċja, l għandkom raġun għax ngħidilkom il-verità, jiena ħsibt li f'sija se nlestu. Imma mbagħad kif indunajt li għandna iżjed minn 1000 bużieqa, bdejt ninkwieta. Bdejt niġri l-emmula u nikra fil-fatt ejnija l-ġanella x-miskinja u koll. Fil-fatt it-tini mistoqsija kien hemm xintoppi. Iva bdil-kwarantina l-emmulaw, min jinqabad flight jinbidel. Anka biex sakemm wasalna work minħabba l security checks u kollox. Eżatt, tidħol minn entratura differenti, ħafna livelli. Ġifieri illum. Għadu ħafna ħin. U daw mhux ma ħsibnihom x'imma ma tajniex daqshekk importanza lihom. Imma ovvjament xorta rnexxielna u rnexxielna għax ħdimna kollha flimkien. Bjorn en biż-żigarella, inti jgħid f'affarijiet oħra ġifieri llum vera ħdimna. Mella bit iż-żigarella llum. Jisirik bistamil. Il-fjuri sbieħ li għandna hawn. Issa, it-tielet mistoqsija li dejjem ngħidu. Konna nagħmlu xi ħaġa differenti, il-brief naħseb il-qatnieh. So, il-brief perfett, sa bizba mill-brief ġi. Dejmek ngħidu, sa jew vera nħobbu issa ta' importanti li id-dettal. Dettalji għad hemmhekk. Il-bżiża ħareġ, l-effett tal-bżiża ħareġ dik il-floating belluna u bl-isħab madwara vera ħelwa. Il-fjuri Bjorn vera ġbuni. Vera differenti llum. Mhux tas-saħar, mhux bħal tas-soltu. U ġew jixirqu mal-kuluri kollox. U adattati il-mejda. Ara kemm tajt, mhix daqshekk sempliċi u ġibitni ħafna u spot on dejmin. Nara l-kulur tal-mejda xa kemm qala. Il-kontrast importanti jkun hemm il-kontrast. Kieku ma kellniex dit tip ta' mejda, kienet ta' ċassa dis-setup, ġifieri dik kienet importanti u għaliex Tiftakar għadna ħanamlu l-mera, flok? Le. Imnalla ma minnix. Le, u qablet ħafna mal-bibin tal-kamra. Dak kien importanti għax kellna linjan aħna bħala blank canvas. Ġeneralment dak li ngħidu kiex nagħmlu differenti, kunu xsibni qabel. Eżatt. Kontenta ħafna jiena, intom ukoll ma konna nbidlu xejn, għax ħareġ kollox sew.
Nirringrazzjakom pas-soltu li tiġu tgħinuni u tinkuni u dejjem tiċċajtaw u hekk, imma battek tagħti koll il-ħobs li jekk inti l-ħelu, ġifieri pattejtilkom naqra llum. Nirringrazzjakom li kontu magħna din il-ġimgħa wkoll għal programm ieħor Flip the Venue. U qabel ma nħallikom nixtieq infakkarkom biex ma tinsewx tiċċekkjaw il-paġni soċjali Flip the Venue għal idejat u kompetizzjonijiet sbieħ. Insellmilkom u narakom ġimgħa oħra! Flip the Venue huwa miġġub lilkom minn Alberta u This Group. Flip the Venue jixtieq jirringrazzja lil Elfie's Hair Salon għax-xagħar u l-makeup ta' Sera, Elizabeth ta' Franki, This Group għal ħwejjeġ ta' Sera u Vortex għal ħwejjeġ ta' Bjorn u Damien.